It-tbassir se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Ejja Betts. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Nselmilkom u nilqakom għal programm ieħor it-tbassir li huwa miġib lilkom grazzi għal Ejja Bett fejn illum ħan nitkellem dwar żewġ logħbiet li għandna mill-Kampjonat Premier Ingliż u żewġ logħbiet mill-Kampjonat tas-Serje A fl-Italja fit-tmiem il-ġimgħa. Żewġ logħbiet mill-Kampjonat Premier Ingliż naħseb l-iktar logħba mistennija hija bejn ir-rivali eterni Manchester United kontra Liverpool fil-waqt li logħba oħra li għandha importanza kbira għal eżitu tar-reb tal-kampjonat hija dik bejn Everton u Manchester City. Manchester United kontra Liverpool, logħba li dejjem tkun waħda interessanti, waħda mis-silta. Żewġ timijiet li qed jaspiraw li jiksbu post fil-UEFA Champions League fl-istaġun li jmiss għalkemm Manchester United ovvjament għandhom aktar possibilità li jagħmlu dan. Żewġ timijiet li ma kellhomx staġun daqstant pożittiv, forsi Manchester United wara l-bidla ta' Morim ma' Carrick qabdu t-triq it-tajba għalkemm kellhom xi żelqiet mhux mistennija, però kollox ma kollox naħseb Carrick għamel biċċa xogħol tajba ħafna kemm ilu laħa f'idejh it-tmexxija tat-tim u reġa' poġġa lil-United għall-inqas fl-ewwel pożizzjonijiet tal-klassifika. Min-naħa ta' Liverpool iċ-Champions renjanti kien staġun mill-aktar diżappuntanti speċjalment wara il-flejjes kbar li nefqu fis-suq ta' trasferimenti fis-sajf. Dawn l-aħħar logħbiet tal-istaġun jistgħu jiddeterminaw il-futur tal-manager tagħhom Arne Slot. Jiena din il-logħba impoġġi lil Manchester United favoriti li jiksbu 3 punti, però nistenna tkun logħba bilanċjata u logħba miftuħa għal kull riżultat. Everton kontra Manchester City li ovvjament f'dawn l-aħħar ġimgħat ħadu imbuttatura kbira biex jaspiraw li jirbħu l-kampjonat. Ovvjament ir-rebħa fil-konfront dirett kontra Arsenal tagħhom boost qawwija u issa jridu jibqgħu għaddejjin biex iżommu ħajjin it-tamiet tagħhom li jirbħu l-kampjonat. Nemmen li din il-logħba kemm hija waħda kemm xejn tricky, ħansejħilha hekk għas-City. Naħseb li s-City jibdew favoriti, però wieħed ma jridx jieħu lill-Everton for granted speċjalment f'daru fejn kapaċi jagħti logħba lil kulħadd. Mill-kampjonat tas-Serje A żewġ logħbiet li wkoll naħseb li huma interessanti huma Como kontra Napoli u Inter kontra Parma. Como kontra Napoli li issa l-ambizzjonijiet tagħhom ovvjament għarib tal-kampjonat kważi sfaxxaw kompletament, però ovvjament għandhom lan li tal-inqas jiksbu it-tieni post fil-klassifika li jfisser post awtomatiku fil-gruppi taċ-Champions League. Min-naħa ta' Como għadhom għaddejjin bit-tama tagħhom li jirnexxielhom jispiċċaw mal-ewwel erba' biex ovvjament jiksbu post fil-UEFA Champions League. Però ovvjament Napoli huma avversarju ostiku diffiċli u jiena t-tbassir tiegħi għal din il-logħba huwa dak ta' draw. Inter kontra Parma, Inter li pratikament għandhom sieq u nofs ġewwa fir-reb tal-kampjonat, fil-waqt li Parma malkemm jinsabu f'naħa isfel tal-klassifika m'għandhomx periklu kbar li jispiċċaw relegati għaldaqstant nemmen li din għandha tkun logħba ta' formalità għall-Inter ġo darhom f'San Siro. Jekk jirnexxielhom jiksbu 3 punti allura hemmhekk ikunu rebħu l-kampjonat u jagħmlu dan 40 sena wara l-aħħar darba li rnexxielhom jiffesteġġaw ir-reb tal-kampjonat b'mod matematiku ġewwa San Siro.
Issa nħalli l-linja fidejn Antonello biex ovvjament jgħaddi id-tbassir tiegħu dwar logħbiet oħrajn li għandna fit-tmiem il-ġimgħa. Eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Eabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Il-kampjonat jew Health Malta Premier jasal fit-tmiem it-tieni fażi f'matul dawn it-tliet ijiem li ġejjin. Il-logħba prinċipali tal-kampjonat tat-Top 6 se tintlab is-Sibt fl-4 ta' wara nofsinhar fl-Istadju Nazzjonali ta' Taqali fejn Valletta u Hamrun Spartans se jkunu qed jilagħbu konfront li ħajkun qed jgħid ħafna fuq min ser jispiċċa fit-tieni post ta' dan il-kampjonat. Hamrun Spartans għandhom bżonn rebħa u idealment li Naxxar Lions iżommu l-Marsa Xlok biex ikunu jistgħu imorru għal finalissima kontra Florjana. F'każ li jew Valletta tirbaħ dan il-konfront jew inkella Hamrun Spartans u Marsa Xlok iġibu l-istess riżultat, dan ifisser li se jkollna mmorru għal decider ulterjuri bejn Hamrun Spartans u Marsa Xlok biex naraw min se jispiċċa fit-tieni post. Dan ifisser li l-partita li ħajkollna nhar is-Sibt f'Taqali se tkun waħda kkumbattuta u missielta sal-aħħar ballun. U nistennew li naraw spettaklu bħalma jafu joffru żewġ timijiet bħalma huma Valletta u Hamrun Spartans. Min-naħa tal-Bottom 6, il-logħba kruċjali se tintlab il-lejla fis-6:30 fiċ-ċentenarju ta' Taqali bejn Tarxin Rainbows u Slima Wanderers. Slima Wanderers tista' tawlogħba l kulħadd, imma Tarxin Rainbows assolutament għandhom bżonn rebħa biex almenu jisfurzaw decider kontra Zabbar St. Patrick li lejla ħajlabu kontra Hibernians dejjem jekk iż-żewġ timijiet iġibu l-istess riżultat. Jekk Tarxin Rainbows iġib riżultat aqwa minn Zabbar St. Patrick, l-istess tim ta' Jacques Sherry, it-tim ta' Gilberta Ġus flimkien ma' Mosta u Naxxar imorru għal Final Four ta' relegation. Biss jekk Tarxin Rainbows u Zabbar St. Patrick li attwalment għandhom 12 punt iġibu l-istess riżultat, ikollu jintlab decider ieħor bejn dawn iż-żewġ timijiet biex naraw jekk Tarxin Rainbows u se jisfurzaw Final Four jew inkella jiġu relegati awtomatikament għal BOV Challenge League tal-istaġun li ġej. U qed nitkellmu fuq il-BOV Challenge League, il-kampjonat spiċċa imma nhar il-ħadd fil-11 fl-Istadju Nazzjonali ta' Taqali ser ikollna il-finali tal-BOV Challenge Cup dik bejn Birżebbuġa St. Peters u Melita. Wara l-promozzjoni li kisbu fil-kampjonat Premier, Birżebbuġa St. Peters ser ikunu qed ifittxu li jaqdu id-doppjetta u jirbħu iċ-Challenge Cup kontra Melita illi min-naħa tagħhom ser ikunu qegħdin jagħmlu minn kollox biex jirriskattaw staġun deludenti bir-rebħ ta' dan it-trofew. Nistennew li naraw logħba missielta bejn St. Peters u il-Melita nhar il-ħadd filgħodu fil-11. It-tbassir tiegħi huwa suċċess għat-tim ta' Edgar De Gabriele. Min-naħa l-oħra, jekk tkunu tafu l-previżjonijiet tiegħi għall-logħb tal-Kampjonat Premier, nistedinkom biex wara dan il-blok ta' riklami taraw sew il-previżjonijiet tiegħi kif ukoll il-kwoti tal-logħb li kellimkom fuqhom Roberto De Brincat fl-ewwel parti, kwoti li ġew ippreżentati lilna bl-isbaħ xewqat ta' Eabet. Infakurkom bħal dejjem, ilagħbu, ħudu pjaċir, imma dejjem b'mod responsabbli. U b'dan il-ħsieb se naqafaw u nibgħatkom għall-messaġġ tal-isponsor tagħna. Ħudu ħsieb. L-aqwa esperjenza lokali fuq Eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. Eabet.com. Dejjem ilagħab b'mod responsabbli.
Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Tejjabet. Dejjem ilab b'mod responsabbli.